kieku maħadu xinta interess, kieku rrum il-ġurnata, jew jgħadġur jgħer, mux kerri uwa, jħassiru tafu iktar il-ħoddim minn rrum verajina. Fetħuni siqi minn disa tibna di minn kol siq. Tista kittu tkun pessimist? Faċli ħafna lik, ċek? Dejjem tara kif ħassib. Situazzjoni u soluzzjoni biex inti ssib kif ħaddur magħha. U jiena nemmen li fil-ħajja dawk huma n-nies li ikollhom ħajja fulfilled. Ikun hemm momenti li titħol ġoqgħod xogħol tgħid imma għaliex jien forsi tgħid jiena kert jien dak li jien jiena irrid nimxi qudiem. Illum għandna magħna lil Kert Farrugia. Grazie Kert tal-ħin u il-followers tagħna ċert li ħajkollhom dawn il-ftit minuti li ġejjin vera interessanti. Għandek storja vera tanspirazzjoni vera kbira, motivazzjoni u jien nista' ngħid jien personali narak ta' inspirazzjoni. Intqajt miegħek kombinazzjoni, naħseb jiena kont ħireġ minn dieħel fil-ġim jew inti ħireġ. Għaskellimna ġifiri u mill-ewwel jisna indunajt li hemm element ta' inspirazzjoni ġewwa fik. Nixtieq li l-min qed jismagħna ngħidu daqsxejn l-istorja tiegħek, għax hija vera storja kif diġà għadna interessanti u ta' inspirazzjoni u titkuraġġ biex tagħmel ċertu affarijiet illi inti tagħmel fil-ħajja ta' kuljum fejn ħadd ieħor joħodhom for granted. X'inhi l-istorja tiegħek Kert inti? Minn meta kont żgħir, x'ħed issibt, x'ħed issib bħalissa. Qabel xejn grazzi tal-messaġġ tiegħek, jiena ta' inspirazzjoni kemm għarik u għal ħafna oħrajn. Jiena rrum il-ġurnata għandi 26 sena. Jiena twirit b'kundizzjoni m'hemmx farid x'taħbi. Meta bdejt nikber ma bdejtx nimxi marrewa meta tkun tarbija, eżempju jekk timxi tibda timxi ta' 6 snin ma bdejtx nimxi. Once li bdejt nimxi bdew il-ġenituri tiegħi bdew jinnutaw ċertu affarijiet li l-kondizzjoni tiegħi li bdejt nimxi on tiptoes. Kont qed timxi fuq il-pont tas-swaba. U l-ġenituri forsi bdew jinnutaw li mhux qed timxi kif suppost. Kif suppost. Minn meta ndunaw ħadu opinjoni ta' professuri. Kemm kellek żmien dak iż-żmien tiftakar li wieħed ieħor? Minn du qisu kerri naħseb 6 snin. 6 snin. Kont tmur l-iskola diġà naħseb. Eżatt, primarja. U bda ħadu pariri tal-professuri x'għandu bżonn isir. Kieku ma ħadux interess, kieku rrum il-ġurnata jew jgħaġġur jiġer mhux kert li huwa jħassiru tafu iktar il-qudiem minn rrum vera jiena. Mort għand professur għand Marta rrekomandini li dir operazzjoni li ma tistax issir għaw Marta. U għad nibqgħu ngħidu ta' 6 snin dan jew iżjed? Meta mort jekk għamilt operazzjoni? Meta mort f'Ingilterra, meta kerri bżonn nagħmel operazzjoni ta' 11 sena. Affettwatek lilek bħala mill-lat soċjali, l-iskola, ma' sħabek tal-iskola? Saċ ta' kien żmien peress li tkun għadek żgħir ma tantx. Iktar meta kbirt imbagħad. Dejt isek tirrealizzajt. Eżatt, wan tkun iktar matur, iktar tkun konxju dejjek innifsek. Mort f'Ingilterra għal jekk minn nister iżbar xahrej, tlieta f'Ingilterra, għamilt operazzjoni hemmhekk
għaxem kħiħa kiena setta t-sir ġo Oxford. Amerta kiena major operation. Fetħuni siqi minn disatibna di minn kursiq. Ġifri kellek 18 il-fetħa fil-bħeta. Biex dakorru itawru il-muskolaturi ta' siqi biex nkun nista immissa għajja il-barra ta' siqi marat. Il-naxxit, Umbagħad minn hemmhekk bdejt Rehabilitation, physio, MX, MX test. Eżatt. U minn hemmhekk bdejt newkupra. Inżilt Malta? Inżilt Malta, eżatt. Bdejt nagħmel physio għal Malta stess għax komprejt jiffru jawni. Issa ftit tal-ħin qabel għad li kert, għad li kien hemm ħin żmien inti f'ħajtek. Li forsi konti jeddaq xejn aktar sedentarju, ġifieri kont jiet 85 kilo. Eżatt. Ma kontx daqshekk forsi attiv. X'waslek biex tkun mhux attiv? Issa jiena qed nistaqsik bħala raġunijiet hemm ħafna u jista' jkun hemm ħafna. Però x'kienu l-iktar raġunijiet ewlenin li inti qisek dak iż-żmien forsi nistgħu ngħidu bil-Malti anke tintelaqtejt u hija mhux murara. Issejt 85 kilo, x'waslek biex. Kif kont qiegħed meta bdejt nagħmel fiżju ma kontx attiv, fis-sens ġust nagħmel it-terapija u daqshekk. Jien bżonn għamel terapija u daqshekk. Jien kif jien kont għaddit. X'im bdejt nikber u terrealizza x'hemm madwar hekk x'tixti da bdejt ngħid I need to go forward. Kont qed tħossok imwexxel imma kif kif. Jisek speċi kont qed tagħli qed toqgħod lura minn ħafna affarijiet oħra li forsi ħadd ieħor qed jagħmel. Eżatt, tħajt ġewwa nnifsi biex nuri wkoll in-nies. Ri mhux għax eżempju ħanġib kondizzjoni oħra biex għamil net jismana. Eżempju, għandi idej għattuġani, rima nissa. Ma għandek xarfej iġib skuza għassaċ, isma għandi jek u rre, mustan għamraċ għandi jek. Jina konna t-nitkelmu ftit qabel kont qed tgħidli. Biex issuq il-karozza, pereżempju. Eżatt. Nista' anke waqt fil-filmat jekk inkolli naraw kif tirkeb fil-karozza kif tinżel li dak li jkun jgħid. Dawn mhux affarijiet normali qed jgħid kert palissa tiegħek bil-qiegħda. Inti tista' kif tkun pessimist. Faċli ħafna lik. Mhux kapaċi. Ma nistax. L-ewwel ħaġa li aħna ħafna mid-drabi nagħmlu, ħafna mid-drabi meta nsibu ostaklu qudiemna. Jien kif għadrek tħajt fija nnifsi x'taqt inkun indipendenti u jgħatin. U li fil-fatt indipendenti minn stajb li nsemmija, għaliex hemm biex tidħol fil-ġim għandek il-lift u għandek it-taraġġ. Lilek dejjem narak fit-taraġġ. Eżatt. Dieħel u anke ħieġ. Iżi ħafna għalik iktar minn kulħadd biex taqbad u tilfas il-lift. Eżatt. Jiena ma noqgħodx ngħid uri għandi hekk. Jiena ġust jekk ikun hemm ostaklu nkun irrid nippruvah. Tidħol għalih. U nipprova mill-aħjar. Ħarri ngħid ma nnexxirix. Imma pruvajtu. Ma ħassejt ma mbagħad ma tħossokx tgħid istajtajt. Nipruva. Dak id-dubju. Eżatt. Jaf kieku, what if. Eżatt. Tajt, n-nexxieri, tajt, ma n-nexxieriġ. Ekk, pruvajtu, seta, n-nexxieri u jista. Kien hemm xi moment f'ħajtek inti li il-limitazzjonijiet tiegħek
kont irrabjata li kien nifsek minħabba xi affarijiet partikolari jew li tgħid isma' dakinhar jien vera kienet breaking point għalija u dakinhar deċidejt jiena li rrid nagħmel xi ħaġa fuq din. Eħe, meta ħadd il-fizzju u x'ismu, kont ġejt persuna normali, mhux għax irrum m'iniex normali, għax irrum. Ċerta tħoss li hemm xi limitazzjoni? Eżatt. Imma normali. Independenti. Ma nħoss ruħi nuqqas. Tħossok independenti. Minn ħadd ieħor, eżatt. Kien hemm perjodi li eżempju tgħid fil-ħajja li kont niġri ma stajċ rumuġunata diffiċri biex niġri. Imma ma waqafx hemm isma. Kapaċi nagħmel affarijiet oħra. Niġi ġim immur roba futbol, nirab goalkeeper ma' sħabi. Immur qiegħed ġo għaqda fraterranza u erfajt poġizzjoni sħiħa jiġifieri m'għandekx għajxix dak roġġett jibqa' timbrat f'moħħok tgħid ma nistax. U dik iktar li toġobni fik għaliex inti flok tgħid ħansib skuża llum jista' jkun is-soċjetà qatt ma kien hawn żmien aktar li bniedem iħossu intitolat jew forsi joffri żmien xejn. Jiena hekk nara jien personali u naħseb taqbel miegħi. Fik nara bil-kontra jien. Dejjem tara kif ħassib sitwazzjoni u soluzzjoni biex inti ssib kif ħaddur magħha. U jiena nemmen li fil-ħajja dawk huma n-nies li jkollhom ħajja fulfilled u tkun aktar pożittiv li fil-fatt inti. U forsi iktar minn kemm inti stess tirrealizza. Rajtek l-aħħar darba wkoll kont qed tagħmel workout. Anke minn set tal set tibqa' għaddej, ma toqgħodx tieqaf, ma toqgħodx fuq il-mobile, ma toqgħodx taħli ħin, dawn huma kollha affarijiet li huma bażiċi immens u li xi ħadd li jkun minn limitazzjoni wkoll jara kif ħajsib limitazzjoni biex joqgħod jieqaf. U jien mhux ngħid eżempju ikun hemm momenti li titħorġo xogħol tgħid imma għarix jien forsi. Mhux ħadd ieħor. Eżatt. Jew għaliex issa. Eżatt. Ħaġa naturali ħafna. Ħaġa normali. Imma trid tgħid jiena kert, jiena dakri jiena rrid nimxi qudiem, ma tistax tibqa' mwaħħar fl-istess point jien hekk hekk u hekk. Trid timxi qudiem. Keep moving forward. Eżatt. Timxi qudiem ri jkun hemm mostakri f'ħajtek. Tipprovhom. Tagħmilhom. X'kienet l-iktar ostaklu li kont taħseb li m'inti x'ħadd tagħmel meta fil-verità x'improvajt imbagħad għamiltu fil-ħajja personali tiegħek. Forsi biex anke biex timxi stess, jew forsi biex issuq il-karozza. L-ewwel ġurnata li provajt issuq il-karozza, pereżempju. Tiftakar? Eħe, tkun beżan. Kont beżan. Kont beżan. Anke minn ma jkollux limitazzjoni jkun beżan kert. Kont beżan għax fis-sess ħin tgħid jien għandi kondizzjoni ma għall-grazzja naħseb tara huwa don ukoll li provajt usqot insuq karozza awtomatik bra modifikazzjonijiet. Jiġifieri. X'kienem, kien hemm affarijiet oħra li kienu diffiċli tgħid jiena qatt ma kont nimmaġina li ħniprova imur il-ġim jew qatt ma ħniprova futbol u mbagħad x'improvajt għat-tedi iktar. Eħe. Kien hemm eżempju ġim fejn qatt ma bżalt li ħankun daqshekk qatt attiv mirri kont qabel għax qabel ma kontx. Eżempju kif semmejt inti tal-futbol. Għal ħafna nies jgħidu futbol. Eħe, għandi limitazzjonijiet għax kif ma nistax niġri imma pożizzjoni ta' goalkeeper mhux xorta sebt. Xorta. Eżatt. Xorta ma dik ma sibtx skuża
biex ma namirix, provajta u nxiri. Flok t-eskludi li l-ek n-nifsek, għanzi tal kif għatamel biex t-inkludi li l-ek n-nifsek u kif għandu jkun. Kif għandu jkun. U importanti ħafna u rrit nisema ktejda għalix dak li jkun forsi mid-dar jew mu wara l-mobile jew mu wara l-computer jgħid jgħadġas bil-qiegħda u nara kif ħansib skuża jien ma nimmaġinanix nagħmelek. Meta fil-verità għandek storja vera ta' ispirazzjoni. Grazzi Kert u grazzi tal-ħin li għamilt. U lill-followers kollha tagħna għandek xi messaġġ tajt lil xi ħadd li forsi tiddar bil-qiegħda u jixtieq jibda jagħmel xi ħaġa Kert. Jiena nixtieq iwassal messaġġ ta' nies bħari anke mhux kulħadd, kulħadd fil-verità. Ri m'għandekx għalxiex iġġib jiena hekk u ma tmurx. Ma tipprovax. Tiffoka fuq soluzzjoni, flok minn flok. Tgħid jiena dik persuna, imma ma tridx tieqaf f'dak il-punt li jiena ma għandi xi ħaġa nqas minnek eżempju. Trid tgħid jiena bniedem bħal oħrajn. Grazzi, grazzi Kert u grazzi lill-telespettaturi tagħna. Grazie.